Lejliet sena ġdida wara xhur ta' inċertezza u sfidi kontinwi Krutawan News bakkar fit-toroq tal-kapitali Maltija fejn staqsa lin-nies jekk għandhom xi riżoluzzjoni ppjanata s-sena 2021. Bħal dejjem f'dan iż-żmien tas-sena mhux waħda jew tnejn ikunu kielu aktar milli jifilħu u ħafna qalulna li jixtiequ jnaqsu l-ikel u l-ħelu, imma mhux biss. Nixtieq li jkolli tfal jibqgħu sejra kif inhuma hu. Ma nikomx ħelu. Naqta l-lottu. Ma nafx iktar. Ma tantx ifhem inkompli mill-familja kif dejjem xtaqtin ma' tfal tagħhom u l-nisa u l-irġiel tagħhom il-bqija. Xejn m'għandi li nibqa' ħaj u nkawdil neputijiet. Dejjem nipprova ma qatt ma nżomm mal-kelma ma nafx. Xi darba forsi xi darba rnexxieli hu. Jekk inżommhom forsi kolli, sissa di ma ħsibthomx imma. Ma nikomx ħelu ħi. Sissa żammejta ma hopeless issa ma nafx. Ma tantx palissa u jisek assisa ta' ħsibijiet. Nibżaw għal saħħitna u nikkombattu mal-ħajja. Iltqajna wkoll ma' koppja, il-mara qaltilna li ma jirnexxilix iżomm ir-riżoluzzjonijiet filwaqt li r-raġel wieġeb hekk. L-istess hu jiena kif sa tagħmeli. Aw se nagħmelu jienu. L-istess hu. U hekk kif is-sena 2020 kienet ta' sfida l kulħadd, ħafna jittamaw li s-sena ġdida ġib magħha tama ġdida. Jalla jgħaddu kollox buċċ il-ġid u nibdew sena ġdida.